U kolla li tiseguna anka bit-televizjoni, nilqawkom għal dan l-ewwel servizz ta' din is-sena ta' 2021 l-2021. Ejja naqbdu l-Bibja flimkien u nitolbu flimkien. Iftaħ qalbek għal kelma tal-mulej lejla, għal kelma tal-lejla prinċipali li l-mulej għandu għalina għal din is-sena il-ġdida. Mr. Qaddis, ringrazzjawk li inta qed kellimna, tiġa kellimtna u tkompli tkellimna bil-kelma qaddisa tiegħek tilluminana biex inti mulej poġġina fuq it-triq li inti għandek għalina sew din is-sena u snin li ġejjin. Kellimna Spiritu Santu u illuminana u għatina r-revelazzjoni tal-kelma tiegħek u għattu għat iktar ma nerġgħu nkunu l-istess iktar. Grazzi mulej, fissem Ġesu Kristu. Amen. Alleluja, poġġi bil-qiegħda, morru fi skrittura popolari li ħafna minnkom naħseb tafuha, però jalla tkunu tafuha verament u ngħixuha. Fil-ktieb ta' Mattew kapitlu 6, Mattew kapitlu 6. Kulħadd tibur miegħi hemmhekk? Mattew 6. Skrittura li hija popolari u ġieli nużawha u għax fiha ħafna tagħlim. Ħanaraw daqsxejn skritturi flimkien il-lejla. Illum jekk kelli nagħti titlu dan il-messaġġ huwa l-ewwel u qabel kollox. Il-messaġġ hekk jismu l-ewwel qabel kollox. Bl-Ingliż ħajkun jismu First Things First. La qegħdin fl-ewwel service is-sena jixraq li nsemmuh xi ħaġa hekk sewwa First Things First. L-ewwel u qabel kollox. L-ewwel qabel. Amen. F'Mattew kapitlu 6 vers 23 il-mulej jkellimna u jgħidilna dak kliem. Fitxu l-ewwel, kulħadd jgħid l-ewwel, is-saltna u l-ġustizzja ta' Alla u dak kollu li għandkom bżonn, jekk intu taqraw il-kapitlu kollu, Ġesu jgħidilna x'għandna bżonn, jaf li aħna għandna bżonn nieklu, jaf li għandna bżonn nilbsu, jaf li għandna bżonn dar fejn ngħixu, jaf li għandna bżonn naħdmu, jafu kollu dal-mulej. U intom ukoll tafuh. Imma l-mulej jgħidilna fitxu imma l-ewwel is-saltna u l-ġustizzja ta' Alla. U dan kollu li intkom għandkom bżonn jingħatalkom ukoll. Jiena talkom għal kulħadd jgħid l-ewwel u qabel kollox. F'din is-sena il-kelma li l-mulej poġġieli fuq qalbi xi ħaġa li mhux xi ħaġa li persi li qatt ma smajnijax, naħseb bħala Kristjani kemm il-darba smajnija li poġġi l-ewwel lil Alla tajjeb. Però naħseb fil-prattika kemm verament aħna impoġġu l-ewwel lil Alla jew l-ewwel l-Alla. Ħassasikom tliet mistoqsijiet bażiċi. Number 1, li tkun l-ewwel post x'inhi? Min hu jew min għandu jkun fl-ewwel post? Jew x'għandu jkun fl-ewwel post? U għaliex? Għaliex għandu jkun l-ewwel post? X'differenza tagħmel li jien Alla jkun l-ewwel post f'ħajti? X'jiġifieri l-ewwel post? Għaliex huwa daqshekk importanti li nagħmlu l-ewwel post? X'differenza ħad tagħmel f'ħajti jiena li jiena Alla nagħmlu l-ewwel post f'kollox? Kulħadd jgħid f'kollox. Ħafna mid-drabi meta inti titkellem man-nies b'mod ġenerali u anke ħafna Kristjani, meta tgħidilhom inti Alla l-ewwel iva. Tmur il-fellowship meta jkollok ċans. Tixxirek maħutek? Ma tantx qed iżibħin għax ikun biżi ħafna bix-xogħol. Tħobbu Alla inti? Iva. Alla huwa l-ewwel fil-ħajja tiegħek, iva. Qed tonoraħ bi flusek, insomma ma tantx qed naffordja bħalsa. U tinnota li ħafna li jgħidu Alla huwa l-ewwel. Bilkemm ma jgħidilkom x'aqqas jidħol flimkien fl-equation, apparti hekkux ħafna drabi l-aħħar. Allora ma aħna press li aħna sadrajni għadil li nisimgħu iva Alla għandu jkun l-ewwel. Ma fil-prattika intom għal-Kristjani, kemm verament Alla huwa l-ewwel? Fil-prattika. Meta jien għamilt lil Alla l-ewwel u s-saltna tiegħu l-ewwel, bl-Ingliż iktar toġobni, seek first his kingdom
in his righteousness. Xi jfisser dak il-kliem? Xi tfisser dak il-kliem? Xi jfisser bil-prattika? Ħafna drabi aħna se niġi nisimgħu messaġġi. Però mbagħad forsi jew aħna ma nfittxux biżejjed, jew aħna ma niġġuh biżejjed, qiegħu smajna kelma, għamilna dmirna u tlaqna d-dar. Jew nkella wkoll jista' jiġi wkoll mill-predikatur, u aħna l-predikaturi jridu noqogħdu attenti. Li inti mhux biss tgħidilhom xi jrid Alla, imma kif ipoġġuha fil-prattika. Għax ħafna drabi fl-esperjenza tiegħi, ħafna min-nies jafu b'ma jwietu ieħor, speċjalment nitkellem mal-Kristjani. Jafu b'jwietu ieħor xi jrid Alla, imma kif imbagħad twettaqa fil-prattika ħafna ma jafux. Allura llum jiena ħa nagħmel messaġġ bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu, kif dak li aħna ma ngħidu li Alla huwa l-ewwel, fil-prattika kif imma vera jiena nagħmlu l-ewwel. Meta inti tara tant Kristjani li tgħid kemm iġibu skuża bħalma naraw fl-Iskrittura, li għalkemm minn għalihom li għandhom l-ewwel Alla, imma fil-veru sens ħafna drabi Alla huwa l-aħħar. U ħafna drabi oħra Alla huwa m'imkien. Fej biss niftakar fih Alla jidħol fil-veru sens il-kelma, għal min anke ħafna jgħidu li Alla huwa l-ewwel. U meta aħna ngħidu li Alla huwa l-ewwel, x'ħajjirrikjedi? Ħajjirrikjedi ċaqliq. Ħajjirrikjedi tibdil. Hello? Din ta' spiss kieku jiena innebbaħa jew inxebbaħa ma' ġuvni u mara tfajla arajjes. F'din is-sena bl-għajnuna tal-Mulej, wieħed mill-messaġġi li diġà l-Mulej poġġieli fuq qalbi biex nagħmel u nibda nitkellem fuqhom hija d-differenza bejn Alla jsejħilna li minn knisja insiru arusa. U nfakkarkom mill-lat profetiku, Ġessu aħna ngħidu li ġej għal knisja, imma nkunu qed ngħidu żbalta. Ġessu mhux ġej għal knisja da, Ġessu ġej għal arusa. Mela ħanibda ntikom naqra preview minn issa. Inti jekk inti tgħid li Kristjan u jiena born again u Ġesu wassitu s-Salvatur tiegħi u jekk di għamilta verament ġenwinament minn qalbek int suppost salvat. Ovvjament qalbek Alla biss jaf allura mhux ħanaħlef għalik. Sewwa għax atturi għaw ħafna tajbin, għavolja ma marrux l-imtada. Sewwa, imma ma jimpurtax. Mela, jekk inti verament il-Ġesu sidek u Salvatur tiegħek, inti llum parti mill-ġisem ta' Kristu dak li tisejjaħ il-Knisja, l-Ekklesija, salvat, dnubitek maħfura. Però jekk aħna nħarsu lejn l-Iskrittura u fejn titkellem l-Iskrittura li Ġesu ġej għalija, ħafna mid-drabi naraw li Ġesu mhux għall-Knisja ġej, imma ġej għall-arusa. U hemm qabża bejn Knisja u arusa. Ħantikom eżempju. L-arusa hija parti mill-Knisja, imma l-Knisja mhux bil-forsa awtomatikament parti mill-arusa. Għax l-arusa ħejjit li l-annifissa. Hekk tgħid l-Iskrittura. L-arusa ħejjit il-biesa. L-arusa ħejjit għamila. L-arusa bidlet ċertu affarijiet. Il-Knisja ħafna mid-drabi dak li ngħidulhom aħna karnali, Kristjani karnali, ma bidlu xejn. They're truly saved by grace. Dak li jiena ngħidilhom li Alla jużhom biex iżommu l-għadba tal-ġenna tleq. Għax kif jidħlu jilaqgħuha. Imma Kristu mhux ġej biss għall-Knisja, imma ġej għall-arusa ppreparata u ħejjit li l-annifisha u l-ilbis tagħha huwa glorjuż. U by the way, għalkemm aħna fit-teorija kollha msejħin biex nirrenjaw ma' Kristu, imma l-Iskrittura tgħidlek li l-arusa ħad irrenja ma' Kristu. Alleluja. Amen. Allura dan iż-żmien jekk inti temmel li aħna tnejxu fi żmien fejn hemm ċans serju li naraw il-miġġa tal-Mulej u jiena u inti ninħatfu fir-rapture. U hawnhekk ħanajdilkom xi ħaġa fi brackets. Kemm hawn minnkom temnu li r-rapture ħad tkun qabel it-tribolazzjoni u li dejkom?
Kemm minnkom temnu li r-rapture ħad tkun fl-aħħar ta' tribolazzjoni, għolli dejkom. Għolli dejkom. 1, 2, 3. Kemm minnkom temnu li r-rapture ħad tkun fin-nofs ta' tribolazzjoni. Interessanti, għandna 3 views hawnhekk li tal-huma. Li ngħidilkom spekulazzjoni. What about li all of them are right? Tħokku moħħkom ħassa? Min jafek kux forsi vera kollha ma sew? This is just speculation, all right? U laqsi kieku, kieku ngħidilkom hekk nemmen mhix xi ħaġa irrelevanti x'temmen dak li jsir Alla, dak li jrid Alla ħajsir. Imma interessanti ħanejkom għaliex hemm din l-ispekulazzjoni. U din mhix jiena biss, għandna mela din l-ispekulazzjoni. Bosta teologi, jiġifieri dotturi tal-kelma. Għax inti Ġesu jitkellem fuq jaħtaf il-Knisja. U Ġesu jgħidlek li Alla Kristu ħajġi jaħtaf nies li huma preparaw ruħhom li huma verament iddedikati għal Kristu. Ikkonsagrati għal Kristu. Allora hemm chance possibly this is speculation. Hemm possibilità li verament dawk li huma diġà preparati Kristu jaħtafhom. Dawk li mbagħad ikunu għadhom mhux maħtufa jgħaddu minn żmien ta' tribolazzjoni. U jiġi f'sensiju. U jaħtafhom fin-nofs il-mulej. U mbagħad ħajkun dak in-nisa ħajsalvaw in the meantime waqt it-tribulazzjonijiet u dawk li jkunu raqdu raqda twila u f'daqqa waħda stempħu. Sewwa u jinħatfu fl-aħħar. Għal dawk li jinħatfu fl-aħħar ħajgħaddu minn martirju. Imma dawk li issa jekk din hija spekulazzjoni. Jekk din hija vera, mela l-Ġesu l-ewwel dawk li ħajaħtaf l-ewwel huma dawk li huma preparati, dawk li jagħmlu lilhom infushom materjal ta' arusa. Issa inti ma tiżżewwiġ. Jiena meta iżżewwiġt ma żżewwiġt mara li qed tiltaqa' ma' xi 3 irġiel oħrana. Iżżewwiġt mara li kienet iddedikata totalment għalija. Meta jien iżżewwiġ lill-marti ma kontx qed nara xi 3 nisa oħra. Li kieku inti arusa, jew arus, imma bħala ġisem ta' Kristu aħna nsejħu wkoll suppost l-arusa, intieri, għax l-arusa ħejjer li l-nifisha ġifieri hemm preparazzjoni. Inti kieku lest biex tinħataf. Jew għadek tabbuża f'inverted commas bit-tjubija tal-mulej għax inti minn għalik li inti tista' tagħmel li trid. U meta Kristu titer qudiemu Alla jgħidlek li inti tkun bqajt fidil sal-aħħar. Ġifieri tkun għamilt il-parti tiegħek li tibqa' full of faith. U il-Knisja li preparat li l-annifisha mhijiex knisja aljenata, qed tiġri ma' dak u qed tiġri ma' dik u moħħa f'dik u daħħa f'dak. Hija knisja poplu iffokat fuq Kristu. Qed tabdu għadi? Li Kristu verament huwa l-ewwel u qabel kollox. Ħanerġa' ngħidha. Ġesu huwa l-ewwel u qabel kollox. Dak li inti tħobb u dak li inti tagħti l-iktar attenzjoni. Ġillina tajtu fil-ħajja tagħkom? Lil dak li inti tħobb u dak li inti tixtieq aktar ħimiegħu. ċertu Kristjani l-unika drabi li jkunu ma' Kristu huwa biss għax jiġu ġobinja. Imbagħad matul il-ġimgħa jagħmlu li jridu, jaħsbu li jridu, imorru postijiet li l-Ispiritu Santu min jaf kemm iniktuh, jagħmlu affarijiet li l-Ispiritu Santu iniktuh, jitkellmu b'ċertu mod li l-Ispiritu Santu iniktuh, allura mhux qed jippreparaw ruħhom sewwa. Biex verament ikunu poplu iddedikatu konsagrat, made holy. Qed tabdu xi ħaġa ħwa? Allora f'dan il-messaġġ irrid nagħmilkom lilkom infuskom, iġġelu lil infuskom tirriflettu. Ħassasikom mistoqsija aħwa moħħkom hawn. F'dak li inti qed tagħmel u sservi lil Alla fih, qed tagħtih l-aħjar lil Alla.
Ara ġeja kelma mill-mulej issa stess. Fil-Bibja titkellem fuq żewġ nisa. Il-Knisja talla, jew l-arusa talla l-Knisja u d-dinja. Waħda tissejjaħ l-arusa u l-oħra tissejjaħ l-aħba. Xorru kaza xqal il-pastor. Kelma Maltija. Ma min qed qatta l-iktar ħin mal-arusa jew mal-aħba? Le, jiena mmur nevanġelizza, pastor, okej, tajjeb, evanġelizza. Imma, jekk inti tħossok komdu fil-barijiet, u mhux ħadd imur ngħidlek hemmhekk għax ma xaħad mar xaħat hemm u mar evanġelizza ta' u hemmhekk jekk tmur ħanejlek mhux waħdek u mur bit-talb qabel. Sewwa, jew inkella immur paġi fil-pastor għax għall-miliet huwa xi tifhem Agost, we have to have a bit of fun. If you call sin fun, you never met Jesus. Naf li l-Bibja tgħidlek imma mhux anke l-Bibja tgħid that sin is pleasurable for a season, vera. Id-dnub verament fih naqra gost għal staġun vera. Però għal min verament għandu l-Ispirtu tal-Alla fih jaf li d-dnub meta tagħmlu mbagħad iredek tibda titrijat. Taħt il-qawwa tal-Alla tibda titrijat għax taf li l-Ispirtu tal-Alla fik ma jittollerax dnub. Allura int qgħod attent fejn qed tħossok komdu, qgħod attent xi tħossok komdu tagħmel. Qgħod attent xi tħossok komdu tara fuq YouTube. Qgħod attent xi ma' liema kumpanija tħossok komdu magħhom. Bil-fors. U dan m'għandek bżonn ikollok lili biex ngħidulek. Imma Alla juża l-ħmir sallum il-ġurnata. Għax kieku għandek l-Ispirtu tal-Alla vera fik, u dan mhux qed ngħidu bissa lilkom intom ġod il-binja, qed ngħidu dak kollha tismawni, kieku l-Ispirtu tal-Alla jarjulek dan l-affarijiet. As simple as that. Jiena nemmen li kieku number one dak li nemmen huwa deġed fil-Bibja, l-ewwel Ġwanni kapitlu 2 vers 20, 21 u 27. Fejn tgħidlek l-Ispirtu tal-Alla jgħalmek kollox. Iġifieri sa ċertu punt, ma ara ma tmur xi ħadd jiġi jgħidli mela ma nibżon pastors ta' jew ma nibżon leaders, għax imbagħad tittaqlaqlux ma tipassaġġi oħra mill-Bibja. Sewwa mbagħad vera tagħmel buffe mill-Bibja, u mbagħad vera l-Ispirtu Santu telqek. Sewwa, imma jekk verament inti għandek xirka ma' Kristu tixxenna għalih u għandek il-ġuħ għalih kuljum, l-Ispirtu Santu jorik ta' fejn tiżbalja. Ma għandek bżonn li tgħidlek u tiqpax tagħmelek. Qed tifhmuha? Allura jekk jiena llum f'dan il-messaġġ u l-Ispirtu Santu vera titkellem għax dak li qed ngħidilkom jaqgħas ippreparajt minuta minnu. Għannaqqas bejk laqas introduction. Allura jiena llum qed ngħidilkom l-Ispirtu tal-Alla bil-grazzja tal-Mulej għandna sena oħra ġdida qudiemna. Ma nafux eżattament il-ġurnata li dak il-sħab jiġi miftuħ u Kristu jsejjaħ l-arusa mhux il-qattusa. Taf x'tagħmel il-qattusa? Speċjalment fi żmien Jannar. Isejjaħ l-arusa li ħejjit li l-nifissa u jgħidilha idħol għaż-żwieġ li ġie preparat għalik. U l-arusa hija dik li l-Kristu għamletu l-ewwel u qabel kollox u qabel kulħadd u kull skuża banali oħra. Amen? Tgħidli ma' pastor jiena naħdem 3 shift. Deal with it. Kien hemm min ġablu skuża lil Alla ta' wkoll fil-Bibja, m'intix li inti l-ewwel wieħed li ħaġġib skuża lil Alla. U morru studjaw ħsewlu 14 fejn bosta ġabulu skuża lil Kristu u l-Bibja tgħidlek Alla nkorla ta' mhux qatt jifhimhom. Mela ma tafux salvazzjoni kbira aħna ġejna magħtija? Mux jek tgħid l-Iskrittura fil-Lut kapitlu 2, vers 3 u 4.
Meta jiena nagħmel l-ewwel lalla, isimgħuni aħwa. Number 1, iż-żmien li inti għandek fuq din l-art huwa żgħir ftit ħdej l-eternità. Ftit tikka. Tikka. Għamlu tep waħda bajnejk issa stess. Daqshekk. Dak żmienek ħdej l-eternità. Iż-żmien qed jgħaddi. U iktar ma jgħaddi, iż-żmien huwa kontra tiegħek. Għax il-ħinijiet, il-ħin li qed taħli inti qatt ma terġa' tiksbu. Tagħtix l-aħjar tiegħek lid-dinja, lill-prostituta, id-dinja. Hemm prostituta reliġjon ukoll. Imma dak għax huma twins, jew nkella l-istess ħaġa. X'il-prostituta tissibha kull imkien. Jiena ngħidilkom li parti mill-prostituta tinstabaw ukoll. Nies li jiġu l-Knisja, il-binja, ma mhux ta' Kristu. Mhux qed jgħixu l-Kristu. Hemm prostituta titkellem ukoll tissemma fl-Apokalipsi 17-18. Imma ara ma tmutux tħares lejn xi denominazzjoni waħda partikolari da. L-Iskrittura tgħidlek il-prostituta kellha wlieda. Halleluja. Tagħtix l-aħjar ta' żmienek, l-aħjar tat-talenti tiegħek, l-aħjar tad-doni tiegħek, l-aħjar enerġija tiegħek lid-dinja. Għaliex? Għax id-dinja alla tagħha huwa d-demonju. So when you give your best to the world, remember that's where Satan is God. L-ewwel tieni Korintin kapitlu 4 vers 3. Satan is the god of this world. Small g God. Intom li intom fil-ministeri. Intom li tgħidu tixtiequ taqdu lil mulej. Ħan iċċallenġjakom kollha kemm inkom. Jiena bil-grazzja tal-Alla hawnhekk tafu li niġi ġimgħa wara ġimgħa, apparti minn dawk li xi drabi fix-xahar jitkellmu fuq dan il-pulptu. Nagħmlilkom 3 tisjiriet. L-erba' is-sibt u l-ħadd. Apparti meta jibdew il-Bible colleges, apparti meta jkun it-talb, apparti meta jkun hemm il-ħin li intaqa' ma' nies li għandhom bżonn jintaqgħu miegħi, għandhom bżonn il-counseling, għandhom bżonn ma' min jitkellmu. Jiena nħoss u ma nħoss u ġiequ ħafna drabi ma jkollix aptit ukoll. Xi kultant jiena jkolli aptit ġest niġi hemm u nirċievi, preach. Imma ħafna drabi rrid niġi u nippritka. Xi kultant ikolli aptit niekol, mhux noqgħod insajjar. Imma għal min qed nagħmlu dan? Għal mulej. U intom li taħdmu u taqdu lil Alla b'dak li Alla tak. Jekk inti mużiċist, jekk inti kantant, jekk inti fuq il-medja, jekk inti għaxer, jekk inti greeter, jekk inti taħdem mat-tfal, jekk inti taħdem maż-żgħażagħ, jekk inti tgħin tiġbor il-flus, jekk inti taħdem fl-accounts, jekk inti taħdem fil-kafeterja, jekk inti tagħmel xi tip ta' ministru, dak qed tagħmlu għal Alla u Alla taf xi pretendi minnek tagħmlu 100%. Mhux meta tista'. Mhux meta tista'. Dak li inti tmur, jew dawk li intom tgħinu tmorru tiġbru l-aħwa. Dawk li intom tmur, dak il-brother li jmur, jew is-sister jew aħwa, tmorru jiġbru n-nies bil-van tal-fellowship. Dawk kollha. 10. Dawk li intom tgħinu fid-dekorazzjoni, dak kollha inti Alla taf xi jrid minnek. Li hu jiġi l-ewwel u jiena mhux pereżempju l-aħjar talent tiegħi nagħtih il-bossa xi taħallasni. Imma nagħtih l-Alla li fdini u li mingħajru ma nista' nagħmel xejn. Amen. Il-mulej xejt. Għatu l-aħjar lill-Alla. Hekk tgħid l-Iskrittura. Għatu l-aħjar lill-Alla. Kemm jiena inti ħanatu rendu kont l-Alla tal-Ministeru li Alla fdalna u kemm aħna qed nagħtulu verament 100%. U fil-Ministeru li Alla fdalna qed nagħtulu l-ewwel qabel kollox. Niftakar wieħed brother kien qalli pastor jiena kan kellimni għax kien qed jaħdem 3 shifts u qalli issa jiena nifhem li hemm ministeri oħra. Sewwa bħalma tkellimt ukoll fl-aħħar tas-sena
Morru simgħu l-messaġġ. Imma għalli meta inti kont kellimtna, mort nitkellem mal-boss u għattila isma' tila jiena nixtieq li l-erba' u s-sibt jew l-erba' u l-ħadd dawk tħaddimniex. Għax dawk jiena irid nagħtihom lil mulej. U da ħaseb li l-boss ħajgħidlu mela ħi ħankeċċik ta'. Tafx qalku l-boss? Qalku qed nammirak ta' qalku kemm nixtieq li żewġi bħalek. Qalku qed nammirak ħalli tmur inti u tuħu il-familtek jisimgħu l-kelma talla. Dawk il-jumejn ħantihom l-kof. You never know until you ask. And you can ask believing God that you have already favor with your employer. Ma tistax kun taf 100% jekk inti ma tistaqsix. U kif ħad iskopri jekk inti ma tipprovax bħalma Ġesu ħabbat. U jinfetaħlek. ħafna affarijiet bħalma tgħid fil-ktieb ta' Ġakbu kapitlu 4 tgħidlek intom m'għandkomx għax ma titolbux. Infatti dal-aħħar ġimagħtej il-mulej dilja ħafna miegħi minn fuq għadi. Li kieku l-poplu Alla din hemm minha b'qalbi kollha. Qed ngħidilkom din hemm minha b'qalbi kollha. Li kieku l-poplu Alla Knisja ta' Kristu, anka dawk li huma biss imwielda mill-ġdid u għandhom għarfien tal-Bibja f'Malta biss, dawk biss. Ma nafx kemm hawn, forsi jgħin nagħmlu mod 5,000 ħa. Li kieku dawk biss jiġu fi qbil fuq il-Covid u jitolbu li l-Covid titlaq minn Malta, titlaq. Imma l-poplu Alla ma jitlaqx. Għax ma jafux id-drittijiet u l-awtorità li għandhom. Allura ħafna bid-drabi insejna li Alla tana talb mhux aħna biex insewwu imma biex nipprevedu. ħafna bid-drabi aħna użajna talb biex insewwu dak li nkiser, imma Alla rridu nitolbu biex ma jinkisirx dak li x-xidan irid ikisser. Dak huwa talem ieħor fuq it-talb. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. X'jiġi l-ewwel u min għandu jiġi l-ewwel? Naf li tafu r-risposta u la jiġi l-ewwel ifissella ma jistax ikun hemm it-tieni. Ma jistax ikun hemm ma tistax poġġih it-tielet. Meta jiena nagħmel l-Alla verament, x'għedtilkom li tfisser? Fil-ktieb ta' Mattew 36 fejdinna put God first. Put the kingdom of God and his righteousness. This is what it means. That means seek God the way he does things. Fittax l-ewwel kif Alla jagħmel l-ewwel. Ġifieri bil-Malti ma ddux l-istess. Seek God his kingdom and the way he does things. Fittax l-ewwel Alla, is-seltna tiegħu u kif jagħmel Alla kieku jagħmel Alla. U inti tagħmelhom bħalu. L-ewwel Ġwanni 4:17. As he is, so are we, dik li nippritka fuqha tat. Għadin semmuha ma dan nippritkajna fuqha. Meta ngħidlek pritkajna fuqha, ġifieri niftaħ ħafna fuqha dik. So as he is, so that we are in this world, ġifieri bħalma huwa hekk aħna f'din id-dinja. Bħalma huwa hekk aħna fuq din id-dinja. Mhux bħalma kien fuq id-dinja aħna fuq id-dinja ta'. Dik imbagħad tkun lezzjoni oħra, u wkoll sabiħa ma toħroġ differenti. Ġifieri bħalma hu fis-sema hekk aħna fuq din id-dinja. Tinsix x'inhi t-talba ta' Ġesu Kristu bħalma tiġi saltnatek ikun dak li tinki fis-sema hekk ukoll fuq din l-art. Li kieku aħna l-Kristjani għandna biss rivelazzjoni ta' dik biss, kieku l-Covid ma tidħolx Malta. X'qed tgħid pastor, allura int biss tafhom daw fid-dinja. Le mhux jiena ta' biss. Imma l-biċċa xogħol hija di li hawn ħafna min jafuhom imma bli ma jagħmlu xejn fuqhom. Qed tifhem għax inti d-differenza jbej jkollok għarfien u revelazzjoni. Mux kulħadd jaf talba tal-missierna. Hemm bżonn tiġi river of love biex jitallem it-talba tal-missierna. Imma ħafna li jmorru anke kniez evangeliċi, laqqas jafu x'qed jgħidu u ħafna minnhom qed jgħidu papagal. Tiġi saltnatek, x'jiġifieri tiġi saltnat Alla fuq din l-art? Hekk tfisser. U fis-saltnat Alla hemm fis-sema hemm Covid. Go and chew on it. Imma l-biċċa xogħol. We're not willing to count the cost. If I find people who are willing to count the cost. Wow. Man. Imagine
let your imagination run wild. Amen? Hallelujah. Grazzi Ġesu. Jekk inti tpoġġi l-ewwel Alla, inti qatt ma tkun l-aħħar. Jekk tpoġġi l-ewwel, jekk tpoġġi lil Alla l-ewwel, inti qatt ma tkun l-aħħar. Dik hija l-kelma tal-Mulej għalikom. Taf li anka x-xitan jiġġieled biex ikun l-ewwel? Taf li x-xitan jiġġieled biex ikun l-ewwel ukoll? Taħt it-Testament il-qadim, Ġesu, jew anke Alla ħanidu hekk, orrajt Ġesu u Alla ma Alla fit-Testament il-qadim għal dal-misil kien tom l-ewwel jum. Biex l-ewwel jum ikun jum ta' mistrieħ. Fit-Testament il-ġdid taħt il-patt il-ġdid, aħna dħalna fil-mistrieħ permezz għall-fidi fi Kristu. Taf li x-xitan jiġġieled legali gdej. Biex anka issa aħna per se fit-Testament taħt patt ġdid, peress li Ġesu Kristu huwa is-sabat tagħna, l-mistrieħ tagħna, ħafna mill-Kristjani huma qajjiena, huma drained. Minflok aħna we are resting, we are wrestling. Dik kull statement li qed ngħid hemm pritka fuqha ta. Ix-xitan ukoll jiġġielidlek għall-ewwel post. Ħantikom tidnejlek kif tagħtilkom kif nagħlimkom kif tagħtu l-ewwel post ix-xitan. Kemm minnkom tixtiequ titgħallmu kif tagħti l-ewwel post ix-xitan? Kulħadd jolli idej. Ħadd minnkom ma tagħmel idejk taf għaliex? Għax kollha tafuh, tiġa tagħmluha. Ħanibdew mill-prattiku. Jissi inti l-bniedem m'għandekx għalfejn talmu jidneb. Tiġa professjonali fiha. Inti talmu jgħix għal Kristu. Għalhekk ħadd minnkom molla idea kif għandi ngħix għax-xitan għax tiġa professionals fih. U hawn minnkom talmu lili. Tgħallem lill-Kristjan kif jgħix għal Kristu. Tgħid li passer qed tweġġani toffendini, minuta toffendi ruħek xejn. Ħanibdew mill-prattiku. Fil-ktieb tas-Salmi pereżempju, fil-ktieb tas-Salmi 63, tgħidlek is-Salmes jgħidlek minn filgħodu kmieni jien infittex wiċċek mulej. Kemm hawn minnkom filgħodu kmieni tfittex wiċċu l-mulej? Il-mument li m'għamilx hekk akkomodajt mal-ewwel lid-demonju. Tara kif qed taqdu d-demonju minn armata. It's the easiest thing to do. Għax aħna mwilda in a fallen world. Allura the most natural thing to do is what this world requires you to do. It's no effort. The effort is when you're in darkness and you're pressing on with the light. Hemmhekk you find the resistance, hemmhekk issib ir-reżistenza. Allura ħanibdew mill-prattiku. Sewwejja kien qed impoġġi l-ewwel l-Alla u minn filgħodu kmieni jiena l-Bibja tgħidlek kmieni mhux għax inqum fit-tlieta ta' filgħodu ta'. Għax ovvjament jekk inti tidħol mix-xogħol fis-sadej, mhux ħajlek qum fit-tlieta ta' filgħodu. Sewwa? Hawn minn minnkom? Hawn brother Mario bħalsa mhux qed magħna. Qed jarana mill-Facebook. God bless you, my brother. Hallelujah. Jgħid li jiena ma norqodx iktar minn tliet. Praise God. Jiena irrid 7 sigħat minn żjad biex norqod sew. Jiġifieri mhux kwestjoni għax beda jbexbex ta'. Jiġifieri inti kif tqum mal-ewwel ħaġa li tqum xtejt. Ifxi dwejjaq ix-xogħol. Tiġa bdejt gerger. U faħħart lid-demonju. Ifxi dwejjaq ġejt qomt mani. Qed ngħid għal xi ħadd li huma waħda differenti kull ġimgħa ta' by the way. Ifxi dwejjaq dara ġew mur ħasel għax qed iddejjaqni għandek riqa. Tiġa bdejt gerger. Tiġa akkomodajt ix-xitan.
kemm hawn minna nqumu minn filgħodu kif titqum għall-ewwel imma kif tqum lettera tgħidlu ja pastor strina relax jinaqa. Le se nafti huwa l-ewwel. Mela issa ħanibdew nirrilisjaw, diġà ħanibdew nagħmlu l-kompromessi. Jekk tagħmel kompromessi f'affarijiet żgħar, tagħmel kompromessi f'affarijiet kbar. Issa, mhux qed ngħidlek li ħadd għamel xi dnub tax ma tgħidlux praise the Lord jew thank you Jesus l-ewwel sekonda. Imma ħanejlek ħaġa. Inti trid tgħix kif il-mulej jridek. Mela oġbu. Mela l-ewwel ħsieb Reġa sebaħ ja mulejja, għadi tiegħek dan il-jum. Lejk jitajjar il-ħsib tiegħi kull filgħodu mal-inqum. Ix-xemx tiddi ġmil ta' wiċċek, inti sebaħ il-ħolqien. Jiselmulek l-art u s-sema kull filgħodu bl-ola l-sin. Ja mulejja nizik ħajr għaliex int tal-ħajja ssid fik is-seta fik il-ħnina int fawwara ta' kull ġid. Lejk jittajjar il-ħsib tiegħi mal-inqum. F'din is-sena u għat-tul ta' snin li ġejjin. Malli tqum. Kif jinfetħu għajnejk. Grazzi mulej ta' ġurnata ġdida. Grazzi tal-li qajjimtni. Ibda b'tifħir. Mhux b'gergir. Halleluja. Halleluja. Grazzi Ġesu. Fil-ktieb ta' Mattew, bosta tafu minnkom tafu l-iskrittura di? Fil-ktieb ta' Mattew 22 vers 37 sa 38. Dan huwa l-ewwel komandament li inti għandek l-Alla l-ewwel. U tħobb lilu b'qalbek kollha, b'ġismek kollu. Mor wara malajr, Mattew ejja mara, qed tuħdu peċir. Alleluja. Ma nafx li ma pastor joqgħod ikantalhom fil-fellowship. Dan huwa bonus għal min jiġi River of Law. Alleluja. Jisi jiena kont inkanta fid-dinja fil-professjonista tagħja, kont inkanta. Illum għalla dak kollu tani ma nużax sfina xi spiċċa fuq xi ħadd minnkom. Imbagħad jgħidu il-pastor qed jabbuża il-kongregazzjoni. Alleluja. Mela, Mattew kapitlu 22. Thank you Jesus. Araw, verse 37, morru araw malajr, ha? Grazzi mole. Għallu Ġesu ħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, bruħek kollha, moħħok kollu. Danu l-ewwel kmandament il-kbir. Danu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. Mela x'inhi l-ewwel ħaġa li għandi nagħmel? Inħobb l-Alla l-ewwel ħaġa qalbi kollha, bruħu kollha, moħħi kollha. Tista' tgħid inti li Alla tħobbu l-ewwel u qabel kollox. Imma pereżempju, ħanirfes il-kallijiet illejla. Imma meta jiġi pereżempju għal ġid li Alla fdalek, inti tpoġġeħ l-aħħar mhux l-ewwel. Jekk tpoġġeħ l-aħħar. Dak huwa l-prinċipju tad-deċma ta' u l-iskrittura li tgħidlu l-ewwel frott, kontu tafu għal id-deċma tissejjaħ l-ewwel frott. Mux l-axħar frott. Iġifiri kif indaħħal il-paga jiena l-ewwel ma naħseb mulej din hija l-ewwel frott mill-qliq tiegħi. Dan huwa l-ewwel. Din is-sena jiena
Għamilta f'qalbi, apparti li d-deċma ġeja minn ġibilu lil-mulej, u ngħidha mhux biftaħir, suppost kull Kristjani jagħmel, med ngħidhom xejn ġabera minn hawn. Sewwa, imma dis-sena rrid nagħmel għamilta f'qalbi li għax kultant pereżempju fis-żmien li għaddew jien personali, sewwa se dak għamlu intom bejkom il-mulej. Imma fuq il-prinċipju tal-ewwel issa nisbarkolkom daqsxejn ta' adjustments tagħmlu. Ġieli kont inġibha matul ix-xahar, pereżempju nofs jew tliet kwart issa. Le, l-ewwel tax-xahar, l-ewwel darda żejn. Mbagħad matul il-xahar li għax nagħmel passer. Għati offerta. Imma d-deċma hija l-ewwel frott. L-offerta stiġi passer, it-tieni frott. X'imbagħad mit-tieni tielet kif se tagħtek kemm trid. Imma l-ewwel frott kulħadd jaf x'għandu jtih. X'għandu jġibu lil Alla. U dik hija il-kelma tal-Alla. Dik tgħid meta aħna fi ktieb ta' pereżempju tafu fil-ktieb ta' Ġenesi. Meta Abel ġablu lil Alla. L-ewwel frott milli ġabar. U xtejlek il-mulej. U Alla ħa pjaċir, Alla rispetta l-offerta ta' Abel u ta' Kain moġbitux. U għaliex? Għax l-Skrittura tgħidlek li Abel ġablu l-aħjar. Kain ġas ġablu kwalinkwa offerta. Għalhekk aħna meta għalhekk inti fil-Skrittura fis-Salmi tgħidlek jekk inti tpoġġi fil-erja tal-finanzi. Meta npoġġi l-ewwel Alla fil-finanzi tiegħi, il-Bibja tgħidlek il-komplement tal-finanzi tiegħek jiġu mberkin taf. U minflok toqgħod timxi tiġri minn ċekk għal ċekk u qatt m'għandek biżejjed, inti mbagħad tibda tista' tafda lil Alla u temmen believe God li inti l-flus ħajservuk sewwa għax inti fil-erja tal-finanzi vera poġġejt l-ewwel f'ħajtek lil-mulej. L-ewwel mhux it-tieni, l-ewwel għalhekk tissejjaħ l-ewwel frott, il-kelma deċma dik tfisser fil-Bibja l-ewwel frott mill-qlieħ l-ewwel ma tajt lil Alla. Mhux lill-gvern jew il-Brussell jew il-White House jew għall-Amerikani ovvjament intom ħadd minnkom ma tagħtu l-White House. Sewwa qed tifhmu għax jien għamilt l-ewwel Alla fil-finanzi tiegħi. U jekk jiena skont ir-Romani kapitlu 11, sewwa dak li huwa qaddis għax il-Bibja tgħidlek id-deċma tissejjaħ the holy portion, nagħtih il-Alla vera l-ewwel, il-kumplament ikun imqaddes. Halleluja. Kemm minnkom tixtiequ l-finanzi tagħkom ikunu mqaddsin u mberkejn. U meta xi ħadd jgħidlek imma dak kif għandu ħafna flus u dik kemm għandu mumma sinjuri. U dak kif ma dak estrina ara x'naqa lussu id-djar u lu karozzi u għalabi. U attent ħalbi, mhux kulħadd saraqhom minn għandu dak l-affarijiet. Hemm min appoġġa l-ewwel Alla. Għax hawn ċertu mentalità bażwija. Skużawni mhix dawwa, imma naf naqan ibsa. Għax xi ħadd huwa mbierek mela da saraqhom. Le. Mela m'hemmx il-prinċipji tal-Bibja li jekk tobdil Alla fil-finanzi Alla jistanak u jbirkek mhux qed ngħidlek ħassir miljonarju l-għada ta'. Però tista' ssir miljonarju iva. Miljonarju why not? Jekk ikollok kumpanija, jekk ikollok xogħol, jekk ikollok bini, issir miljonarju llum faċilment jekk ikollok investimenti. Però tinsix, jekk għandek miljun, l-ewwel deċma hija ta' Alla. Amen. Hallelujah. This is a bit silent night right now. Amen. Brother, would you come and join us on the keyboard, please? Hallelujah. Infatti, għalhekk aħna rridu nagħmlu skop, rridu nagħmilha I make it a motive, it's my motive, hija l-motiv tiegħi. Li jiena impoġġi lil Alla l-ewwel f'kollox u rrid nagħmilha b'skop. You cannot do it nonchalantly. Amen. Jekk Alla jrid jekk il-mulej ma jbidlilix il-messaġġ. Il-ġimgħa d-dieħla rrid nitkellem kif Ġesu huwa l-ewwel ukoll f'kollox. Konti tafu għadin intom? Mhux il-Bibja tgħidlek pereżempju aħna rridu npoġġu l-Ġesu l-ewwel ta'. Il-Bibja tgħidlek kif Ġesu huwa l-ewwel f'kollox. Konti tafu? Halleluja, mbagħad ngħidilkom għax hija l-azzjoni sabiħa. Grazzi mulej. Mela mal-inqum jiena l-ewwel Alla. Grazzi mulej għadejs. Il-Bibja tgħidlek fl-ewwel Korintin. Anka pereżempju fil-ewwel Korintin 16 vers 2. Tafx kien jgħid, pereżempju tafx qal Mark minn kitab Latti għax jissemma wkoll f'Latti u Pawlu li kitab Korintin. Qal fl-ewwel tal-ġimgħa meta tiltaqgħu
warbu mill-lat ta' finanzi l-ewwel il-porzjon għall-Alla. Alleluja. F'kull ma nagħmel, pereżempju Pawlu jgħid f'Rumani kapitlu 1 vers 8, morru wara hemmhekk. Romani kapitlu 1, morru. Romani 1 vers 8. Qabel xejn niżeħ ħajl l-Alla ta' Ġesu Kristu. Xiġifieri, ħanejdilkom qabel xejn, ġifieri il-messaġġ huwa l-ewwel u qabel kollox. Sewwa x'qed jgħid Ġesu? Ismgħu x'qed jgħid hawnhekk Pawlu. Jgħid, first I thank my God. Mela pereżempju jiena mhux l-ewwel darba, pereżempju ngħid jien naf ħaħa ngħid għal Matthew ngħidlu thank God for you, my brother. Issa, I can say to him thank you, li għax inti bid-don li Alla tak, thank you dation, li bid-don li Alla tak qed taqdel l-Alla, imma l-ewwel ma nagħmel hija I thank God for him. The first thing is to thank him. And then you can thank your brother. Jekk jiena nbirkek lilek u hekk nixtieq, you can thank me, ma first you thank God for me. Għax l-ewwel u Alla. F'kollox. Jekk xi ħadd ibirkek, għidlu thank you. U hekk għandu jkun onorabbli. Imma l-ewwel ma tagħmel tgħidlu nirringrazzja lill-Alla għalik. You see? Ħalli dejjem Alla jibqa' l-ewwel. Alleluja. Grazzi Ġesu. Glorja l-mulej. Fil-ktib ta' Ġenesi, Eżajja kapitlu 44 vers 6, Eżajja 48 vers 12, irrepetuta fl-Apokalissi kapitlu 1 vers 12, ħamurru mal-għajreja, Apokalissi. Hija repetuta mill-ktib ta' Eżajja 44 u 48. Apokalissi wieħed vers 11 u 17. Ara kemm sabiħa din il-kelma. Ġesu jgħid, I am the Alpha, jiena l-Alfa u jiena l-Omega. Jiena l-ewwel, jiena l-bidu u jiena t-twim. I'm the first and I am the last. U hekk ukoll jgħid Apokalissi 2 vers 8 u Apokalissi kapitlu 22 vers 13. Isimgħuni xi ħaġa ħwasa li hija vera sabiħa di. Fl-ktib ta' Apokalissi kapitlu 2, kemm hawn minnkom tħobbu lill-Alla? Oli dejk. Issa jekk l-Ispiritu Santu jgħidlek mhux veru tħobbu int. Inti you like God, not love God. Issa ovvjament jien ma nistax ngħidlek għax qalbek ma nafix. Sewwa, imma jekk taf li jekk inti tħobb l-Alla mhux biżejjed? X'inti tgħid, pastor? Żgur. Għax Ġesu jgħidlek mhux biss iridek tħobbni, irrid l-ewwel imħabba tiegħek. Għax jiena nħobb il-mama, nħobb il-papa, nħobb il-mara, nħobb it-tfal, id-vjek nħobb l-Alla. Għal-Alla mhux biżejjed għalik. L-ewwel imħabba għalija huwa Ġesu, mhux Marjella u laqqas River of Love. L-ewwel imħabba huwa Ġesu. Għalhekk fejn jidħol Ġesu ma tidħolx il-mara tiegħi. U anke hi miegħi ta' u hekk irrid, u hekk Alla jrid. Fejn jidħol Ġesu ma jidħolx it-tfal tiegħi. Fejn jidħol Ġesu ma jidħol ħadd għax huwa l-ewwel imħabba. Qed tifhmu aħwa? Għalhekk il-Kristjani jimmaneġġix il-fellowship pastor għax il-mara inkella toqgħod tajjarni. Pastor jiena ma niġix għax l-arus, għax inkella l-arus jitlaqni. Ma nħobbu tal-mulej. Le, Ġesu mhux kuntent b'dik. Ġesu jgħidlek jiena rrid inkun l-ewwel imħabba. U jekk inti ma tagħmilx xi ħaġa għax minn għalik li inti tħobb il-ħadd ieħor mela lili ma tekx tħobbni mhux vera, għax jiena mhux kolin nkun mħabba rrid, jiena rrid inkun l-ewwel fir-ringra ta' mħabba li inti għandek suppost. U l-ewwel ma rridek tħobbi għalili, dik biss it-tip ta' mħabba li rid. L-ewwel imħabba. Ara tintaqax ma' xi ħadd jgħidlek jiena nobgħod il-Ġesu. Intqajtu ma' xi ħadd jgħidulkom nobgħod il-Ġesu. Il-ħadd qatt ma f'ħajti għax ħadd intqajt ma' xi ħadd jgħidli jiena nobgħod il-Ġesu. Jgħiduli forsi ma nemminx fih imma bħala persuna jgħidni l-karattru tiegħu. Tafhem? Jew inkella wara ma tkellimniex fuq il-Knisja imma l-Ġesu nħobbu.
Sawa? Jiena personali għadni għatmant għajt xaħat li jobbot il-ġesu. Għax jafu li ġesu, kif tista tobbot il-ġesu? Kif tista tobbot il-ġesu? Qabli għandhom diffikulta jemnu, forsi dak li u jgħid li ju li u Alla li jinu l-alfa u l-omega, l-binut, mim, Alla nifsu l-ħaruf u l-raj, il-qaddej u s-sit. Qabli forsi għandhom problema jirrikonċiljaw da kollu f'moħħom, imma b'xi mod iħobbuh. Imma għalija, għaddum Alla, jekk huwa mhux l-ewwel mħabba tiegħi, għalih jien ma nħobbux. Għalhekk jgħidilna Ġesu, ma tistax tħobbni jekk inti ma tabgħodx il-lom ukoll missierek. Xi tfisser dik li Alla issa Alla huwa mħabba jrid nobgħod il-lom il-missieri? X'inti tgħid mulej inti tiġġennen jew tlifta? Le, li jrid jiġifieri li jekk inti tħobb il-mara, tħobb il-boyfriend, tħobb il-girlfriend, tħobb il-klab tal-ħamim, tħobb il-politika, tħobb l-sports, u tħobb il-Milan, u l-Liverpool, u l-Juventus, u tħobb l-ikel, u tħobb il-xogħol, u tħobb il-boss, u tħobb il-girlfriend, u tħobb il-whatever, qabli lili ma tħobbnix. Għax jiena biss jistħoqli l-ewwel post fl-imħabba tiegħek. Meta l-lum mela mill-qudiem ħanamlu adjustment. Ma nibqgħux ngħidu I love God. God is my first love. Alla huwa l-ewwel imħabba tiegħi. Meta jiena qabel ma sewwix il-mara tilha, jekk inti xi darba tieqaf timxi mal-mulej, dak bejnek u bejn Alla jiena ħankompli sejjer. Jekk issir xi darba vice versa, il-mara tiegħi għandha tibqa' sejra. Għax li mħabba lej Kristu tagħha għandha tkun bil-bosta ħafna ikbar milli tħobb lili. Però ħankunu fer ukoll. Jekk jiena vera kolli l-ewwel mħabba lej Kristu, ara ma taħsibx li Ġesu ħajjed li nobbot il-marti, jew ara ma Ġesu taħseb li Ġesu ħajjed li obbot il-żewġek. Jew il-ħuk, jew il-oħtok, jew il-pastor, jew il-xilider ieħor, jew il-ħadd ieħor. Imma Ġesu jrid ikun l-ewwel mħabba tiegħek. Bek biss jista' jkun vera l-ewwel. U ħanejdlek ħaġa ħwa, bosta nies jgħidu li jħobbu lil Alla, missilhom il-but jitilfu l-imħabba kollha lejn Alla. Għalhekk mhux ġas biex tħobb il-Alla, Alla jkun l-ewwel imħabba. Irid tħobbu lil Kristu inti ħafna bil-flus. Ħafna iktar mill-karriera, ħafna iktar mill-mami u mid-daddi u mill-friend u min-nanna u min-nanna x'in-nanna qaltli. X'in-nannu qalli. Ma jfisser assolutament xejn qudiem il-mole. L-ewwel tas-sena. Pastor, inti kif tagħmel? Inti mhux bħal oħrajn. Għadsajja min qallek kien inkun bħal oħrajn. Min daħħalilek f'moħħok li jien inkun bħal xi ħadd. Jien. God made me. That's why he didn't make me you. And I'm glad. Amen aħwa. Lest li jiena u inti mpoġġi lil Alla mhux biss bħala l-imħabba tagħna. U mhux biss nagħmluh l-ewwel wara ħafna affarijiet. La. L-ewwel kif inqum, l-ewwel fil-finanzi, l-ewwel fid-dedikazzjoni ta' ħajti. Jekk inti x-xogħol tiegħek huwa għandek dedika akbar lejn xogħolok, jekk inti għandek dedika akbar lejn il-partit tal-politika, jekk inti għandek dedika lejn il-hobby, lejn il-klab tal-ħamim, lejn mhux veru tħobbu l-Kristu. Mhuwiex l-ewwel għadu. Lejla ejja nagħmlu dan l-adjustment. Għax Ġesu ġej għal dawk li huma għamluh l-ewwel maħbub, l-ewwel imħabba tagħhom. Amen. Halleluja. Ikun infaħħa Ġesu. Illum il-ġurnata ejja nirriflettu fuq dak li smajna. ħanilkom ħaġa ħwa, di għandha tinkoraġġik. Mhux għax għandu iktar bżonn jgħidlek il-mulek hemm iħobbok ta'. Imma taf li vers Ġwanni, l-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 19 taf x'għid? U l-ewwel ħab lilek. Mbagħad inti tista' tħobbu. Jiġifieri naw jiena għal Ġesu I am his first love. Ma nifhmux totali tabdan il-moħħ. He doesn't just love me,
to him I am like his first love. U ħabni l-ewwel. Għamela. Think he loved me first, like I am his first love. Lejla, les li inti tagħmlu your first love? First, qabel ix-xogħol, qabel il-karriera, qabel il-flus, kull filgħodu kif tqum f'kollox l-ewwel. U jekk inti vera ma tagħmlu l-ewwel, Alla jassugurak li qatt ma jonqsok xejn. Halleluja. Ejja nitolbu. Aba missier, ngrazzjawk għax qabel ma inti tlabtna biex nħobbu lilek u nagħmluk l-ewwel imħabba tagħna, int ħabbejt lilna l-ewwel. Għamiltna l-ewwel imħabba tiegħek. Spiritu Santu, illum inti tkellimt mal-poplu tiegħek. Ibda bija mulej. Għamel minni dak il-raġel, dak il-persuna li inti f'din is-sena ġdida tkun tassew l-ewwel imħabba tiegħi, l-ewwel. U dawk li huma preżenti mulej għatihom il-grazzja li jifhmu vera li inti l-ewwel imħabba tagħhom. U li m'hemm xejn u m'hemm ħadd li jistoqlu l-ewwel imħabba. Jekk inti lejla tgħidli pastor kelli bżonn nisma' dak il-messaġġ illum. Kien għalija u li jdejk, hawn xi ħadd jgħidli dan il-messaġġ kien għalik. Grazzi Ġesu. Issa grazzi tal-li kontu onesti. Issa intom nies li intom mitmu għall-kelma. Tibżax, mux qed I'm not looking down upon you at all, għax jiena magħkom. Imma għalhekk l-Iskrittura tgħidlek jekk l-ewwel il-Knisja, il-ġudizzju jibda mill-Knisja. X'ħajġri mid-dinja? Lejla lest onestament tagħmel dan l-adjustment f'qalbek. Jekk inti lesti tagħmel dan l-adjustment f'qalbek, mhux biex tħobb l-Alla jew taċċetta l-Ġesu bħala s-Salvatur, imma li tagħmlu l-ewwel imħabba tiegħek. Holiday. Hawn xi ħadd li lesti tagħmlu l-ewwel imħabba ta' qalb. Issa mhux għax qed ngħidilkom jiena, imma vera. Kulħadd jew bil-wefqa. Jekk inti li qed tara dan il-messaġġ fuq Facebook u YouTube u tixtieq tagħmel il-Ġesu l-ewwel imħabba tiegħek. Inti diġà huwa għamlek l-ewwel imħabba tiegħu. Il-mulej illum qed jgħidlek li inti tisswejtlu kollox. U f'din is-sena ġdida jekk inti tagħmlu l-ewwel imħabba tiegħek ta' qalbek, int qatt ma tispiċċa l-aħħar. Obdih u tara li l-ebda ġid ma jżomm minnek. U jekk inti llum tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu u tibda ħajja vera tiegħu miegħu, ġenwina, onesta, sinċira, ħajja li tgħix għalih. Ejdi talba warajha minn qalbek. Dawk kollha li intom lesti biex tagħmlu din id-deċiżjoni llum, fejn int? Biex tagħmel mhux biss is-Salvatur tiegħek, imma tagħmlu l-ewwel imħabba tiegħek fil-ħajja tiegħek. Ejdi talba warajja, ejdi tpoġġi jdejk fuq qalbek u għala għajnejk u għajt warajja it-talba. Missi Qaddis. Qabel ma ħabbejtek jien, int ħabbejtni l-ewwel. U llum jiena smajt din il-kelma u naraf li inti tissejjaħli biex jien nagħmlek l-ewwel imħabba tiegħi qabel kollox, qabel kull ħadd, qabel kull sitwazzjoni f'ħajti. Int biss jisħaqlek l-ewwel post fil-ħajja tiegħi f'kull erja. U għalhekk nitolbok Ġesu salvani. Kun int is-Situ s-Salvatur tiegħi. U hu int l-ewwel post f'qalbi u f'ħajti. Mulej grazzi tal-li ħfirt li d-nobieti. U nemmen b'qalbi kollha li inti mittalija fuq is-salib u li permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek inti salvajtni.
Millum irrid ngħix għalik mulej. U millum irrid nagħmel dak l-adjustment f'qalbi u nagħmlek l-ewwel post u l-ewwel imħabba f'ħajti. Grazzi tal-li salvajtni u nagħtik ħajti. U grazzi li inti tbirek lili u l-komplement ta' din is-sena li hemm qudiemi. Nfaħrek, nirringrazzjak u nadurak f'isem Ġesu Kristu. Amen. Ħallu li jekk id-dik talbetta minn qalbek illum inti ta' Kristu, illum inti parti mill-poplu li qed jiġi preparat biex tkun l-arusa ta' Kristu. Meta jiena kont les biex iżewweġ, xi ħadd qalli, brother, don't marry someone whom you just can live with, but marry someone whom you can't live without. Ġesu mhux dak li aħna nistgħu ngħixu bih. Ġesu għandu jkun għalija u għalik dak li ma nistax ngħix mingħajru. Alleluja. Gloria lil Mulej Qadis. Alleluja. Grazzi, God bless you YouTube, Facebook. God bless you, narawkom għada fil-ħodu flasha, il-ġimgħa d-dieħla fl-4 kalla jrid fis-7 u l-sib. God bless you everybody. Narawkom.